change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today the same. You're everlasting. Ciao. Ciao. Iġal, papa ma. Skellu jġuġi li fletza printing un telef. Missi daħħal GPS fil-karozza, ma ma jkollux problemi ta' direzzjoni. Naseb, kolla kemm aħna nabżon GPS, Kristin. Għalix? Kolla kemm aħna nitilfu direzzjoni. Minix nifmek ta' ma. Għala, Chris. Nafu kemm il-papa igerfex fil-direzzjonijiet, ma palissa għandu raġun jintilef. L-aktar bil-ħsibi dwarek, lanqas jaf x'inhu jagħmel. Għalix imma. Ara, Chris. Jienu papa ninsabu inkwetati minħabba il-kontatti li tikollok ma' persuni li għandhom twemmin differenti minn tagħna. Għaldaqshekk l-inkwittakom. Għaldaqshekk. Taf li kemm ilek f'kuntatt magħhom sirt tirraġuni differenti fis-soltu. Anke l-opinjonijiet tiegħek qed jinbidlu. Qed taħseb affarijiet li qatt ma kont taħsibhom qabel. Ma x'fi ħażin niftaħ moħħi ma. Inti mhux tiftaħ moħħok qiegħda, imma titħawwat u tħawwat lejlu li missierek. Ma nafx fi ħażin min qed nitkellem ma' persuni ta' twemmin differenti. Fuq kollox, meta nitkellmu fuq twemmin tagħna, insiru persuni aħjar u nimmaturaw. Ma kif tista' ssir persuna aħjar meta ssir tirraġuna bħalhom? Taf kemm jekk tajt erżijiet mingħajr ma taf. Taf li kważi qed tiċħad dak kollu li dejjem tallimt. Dil-problema tiegħek u tal-papa. Intom magħluqin u komdi wisq fil-qoxxa tagħkom u allura kull mod kif inħares lejn id-dinja u ta' teddita għalikom. Mhux tab xejn meta jiġi xi ħadd ta' twemmin differenti intom ma tilqawx. Għax aħna kburin u konvinti bil-fidi tagħna, Kristin. U jiena kburija li niskopri hemm veritajiet differenti li għandhom it-tajjeb tagħhom ukoll. Qed tara kif sirt tirraġuna. Issa qed tissuq karozza bla brejkijiet. Hija biss kwistjoni ta' ħin biex taħbad ma' xulkien. Ma, ikolli ngħid li nsejt li jiena llum għandi l-età tiegħi u naf nagħmel l-għażliet tiegħi anke fejn jidħol it-twemmin. Imma x'sar minnu dak kollu li dejjem tallimt? Hekk. Spiċċa. Fil-ħajja tagħna jeżistu ħafna differenzi bejna il-bnedmin, differenzi bejn irġiel u nisa, differenzi bejn tfal u adulti, differenzi tal-kulur tal-ġilda, tar-razza, tal-lingwa, anki tar-reliġjon, ta' twemmin. Ħafna u ħafna differenzi illi tista' tibqa' semmi mingħajr ma tispiċċa. Ma importax li jeżistu dawn id-differenzi, anzi, id-differenzi jagħmlu l-ħajja sabiħa, jagħmlu l-ħajja imżewqa. Imma mhux dejjem jiġri hekk. Mhux dejjem dawn id-differenzi jiswew biex iżewqu l-ħajja bħal kuluri tal-ward fil-ġnien. Kultant id-differenzi isiru distinzjonijiet. U jiena nifraħ li minix bħalek għax nipretendi li jiena aħjar minnek. Kien hemm żmien fejn l-irġiel kienu jifirħu li mhumiex nisa għax għandhom iktar seta fis-soċjetà għaliex il-mara kellha iktar wol ta' għaddejja fis-soċjetà. Hemm min jifraħ illi għandu l-ġilda tiegħu ta' kulur abjad għaliex jara lill-oħrajn b'ġilda ta' kulur differenti inferjuri. Hemm min jinsisti illi ir-reliġjon tiegħu hija l-aqwa waħda. Kieku laqqas fiha xejn li temmel ir-reliġjon tiegħek hija l-aqwa waħda, imma mbagħad tħares lejn l-oħrajn li m'għandhomx ir-reliġjon bħalek b'mod dispreċċattiv u ma tismagħhomx. Anzi kultant tqishom bħala infidili li ma jemnux
illi l-bot ħafna minn Alla li ħalaqhom. F'dan il-każ ma baqgħux differenzi imma saru distinzjonijiet illi jistgħu wkoll iġibu il-mibeda bejniethom. Dan mhuwiex fil-ħsieb ta' Alla il-ġenitur, il-missieru l-om li ħalaqna li jqisna il-kol uliedu għax il-kol uliedu il-kol jarana sbieħ u jixtieq jarana ngħixu fl-għaqda, fl-armonija, fil-paċi bejnietna. Jixtieq kieku jara merħla waħda u hu ir-raj wieħed, ir-raj tagħha. Ma jiddependix minnu għaliex hu ġa għamlu dan bil-mewt tiegħu fuq is-salib u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet huwa feda lil kulħadd. Is-salvazzjoni ġaba għal kulħadd u jrid li kulħadd ikollu sehem minna din is-salvazzjoni. L-għaqda ta' bejnietna l-bnedmin minkejja d-differenzi li jistgħu jeżistu bejnietna tiddependi minna l-bnedmin stess. Jien irrid nagħmel pass biex il-dakhija lil dik oħti li hija differenti minni nifhem illi hija wkoll maħluqa minn Alla bħalma jien maħluq jien, mifdi jew mifdija minn Kristu bħalma jien mifdi jien, u jien irrid nagħmel l-ewwel pass biex aħna ngħixu fl-għaqda u fl-imħabba ħalli bejnietna ikun hemm il-paċi. Ikun ifhmuha din il-kelma ta' Ġesu kemm nifrankaw inkwiet bejnietna anke fis-soċjetà Maltija. Għaliex anke fis-soċjetà tagħna sfortunatament għalkemm aħna il-kol insara jew fil-maġġoranza tagħna insara, imma anke bejnietna l-insara u nsara Kattolċi insibu affarijiet li jifirduna u ma jħallunix ngħixu bħal aħwa u li l-istess missier. Ejjew nisimgħu din il-kelma tal-Vanġelu li titħadded minn Ġesu bħala r-raj li jiġbor f'merħla lil kulħadd biex aħna nagħmlu il-pass li jmiss ħalli ninsew dak li jifridna u nfittxu dak li għaqadna fi sensibna Ġesu Kristu. Mill-Evanġelu ta' San Ġwan. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li ta'hom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min jit il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Jien kontent ħafna li ninsab fostkom. Your nation should continue to stand up for the indissolubility of marriage as a natural institution as well as a sacramental one, and for the true nature of the family, just as it does for the sacredness of human life, from conception to natural days, and for the proper respect owed to religious freedom in ways that bring authentic integral development to individuals and society. The beauty of our faith is expressed in various and complementary ways here, not least in the lives of holiness, which have led Maltese to give of themselves for the good of others. Amongst these we must include Don George Breaker, whom I was pleased to canonize just 3 years ago. Il mulla iberic il popolo collo ta Malta to Audish.